Fis-sentenza tagħha dwar Jason Azzopardi l-qorti notat kif il-kawżi ma jkunux deċiżi fi triq ir-Repubblika u l-ġurnalisti staqsew dwar dak li organizza qudiem il-qorti l-Partit Nazzjonalista il-ġimgħa li għaddiet. Folla brasa sħuna li aggrediet lill-ġurnalisti tawan u li Azzopardi ma kkundannax. Żgur mhux il-Partit Nazzjonalista illi jgħid lin-nies x'għandhom jagħmlu kif jeġixxu. Kienu diversi l-persuni li notaw kif ma kienx floku l-aġir tal-oppożizzjoni qudiem il-qorti. U issa Jason Azzopardi ma jridx jikkummenta dwaru. Jason, tħoss li għamiltu sew li nhar-erba' ġejt tagħmlu plejtu qudiem il-qorti. Thank you very much. Tħoss li għamiltu sew. Mar qejnitlu l-qorti. Tħoss li għamiltu sew Jason li ġejt hawnhekk tagħmlu plejtu nhar-erba'. Bilmod, bilmod. Marika, ora. Grazzi ġara tajba kulħadd. Għamiltu sew, Dr. Azzopardi. Il-kawża ta' mala fama li għamel ċittadin privat fil-konfront ta' Jason Azzopardi hija l-istess bħall-kawża li l-eks ministru Tonio Fenek għamel kontra l-ministru Evarist Bartolo. Saqsejna dwar hekk u għal darb'oħra Azzopardi waqaf il-muta. Tistenna li għandu jew. Seġġel u għal-iktar. U ġibtniex, seġġel il-Tonio Fenek waqaf. Ġieħda tajba kulħadd. Seġġel il-Tonio Fenek waqaf. Grazzi. Seġġel il-Tonio Fenek. Seġġel Antonio Fenek waqala. Wara li fil-qorti id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ġim ċanfar għal-mod kif indirizza konferenza tal-aħbarijiet fuq rapporti żbaljati tat-Times of Malta saqsejna dwar hekk ukoll. Duħdu kollox kuntest, inti għall-ewwel domanda tiegħek jekk jiena qatt fuq ir-rapport ta' sieħbi Ivan Kamilleri huwa ġurnalist, bħal kull ġurnalist ieħor li għandi stima leh. Intant irreaġixxa wkoll il-gvern li qal kif din hija konferma oħra jekk qatt kien hemm bżonna li f'pajjiżna l-liġi hija l-istess għal kulħadd. Qal li bil-kontra tal-ipprova jimplika l-kap tal-Oppożizzjoni, il-ġustizzja f'Malta tiġi amministrata mill-istituzzjonijiet bl-aktar mod indipendenti u imparzjali. Biex tasal għad-deċiżjoni tagħha, il-qorti ma kellha bżonn ebda oppożizzjoni li torganizza folol, tajjir u imbuttar quddiem il-qorti. Dan kien aġir li ma jagħmel ebda ġieħ li l-min jipprova jippreżenta ruħu bħala l-paladin tal-onestà. Il-gvern temm jgħid li wieħed jittama li l-kap tal-Oppożizzjoni jitgħallem mill-iżbalji tiegħu u jibda jġib il-maturità qabel il-partiġjaniżmu.